Mara ta' 67 sena ddaħlet l-isptar u 17 persuna oħra nataw il-kura medika fuq il-post wara nirien fil-komun ta' binja appartamenti fit-triq ir-Rabħa l-Gżira. Il-pulizija mhux qed teskludi li n-nar fil-blokka ta' appartamenti tqabbad apposta dan hekk kif il-pumpira tal-Protezzjoni Ċivili sabu 3 tires jaqbdu quddiem wieħed mill-appartamenti tal-ewwel solar. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu ma' News li ftit tal-ħin qabel minn dan l-istess appartament instema' argument jaħraq bejn numru ta' persuni. Għalhekk mhux esklus li persuna ta' tinnar li 3 tires bħala tpattija xi ħadd ieħor f'dan l-appartament. Ir-raġel li dak il-ħin kien fl-appartament spiċċa jaqbes minn ġotiqa sabiex jevakwa l-appartament li kien imtela bitħaħen qawwija. Min tfittxijiet li saru wkoll fl-appartament, il-pulizija sabet ammont ta' sustanza li hija suspettata droga kif ukoll xi dmija mal-art. Il-każ seħħa l-ħabta tal-4 ta' filgħodu u mara ddaħlet l-isptar fejn irriżulta li sofrit minn ġrieħi ħfief. Fuq il-post marru membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li tfew in-nirien u evakwaw il-blokka minħabba tħaħen qawwija li kien hemm. Fuq il-post issejħu wkoll numru ta' timijiet mediċi mill-Isptar Mater Dei fejn taħt it-tmexxija ta' Dr. Michael Spiteri taw l-ewwel għajnuna lis-17 ruħ li kienu għadhom kif ġew evakwati. Kawża tal-iskala tal-inċident issejħet ukoll il-vettura tal-Major Incident Support Unit. Madankollu kulħadd qajr persuna waħda nataw il-kura fuq il-post. Min-naħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Dr. Chris Fern fuq Twitter ringrazzja lit-tim mediku lill-membri tal-Protezzjoni Ċivili. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Neville Camilleri li qabbad numru ta' esperti sabiex jassistuh. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija fuq dan il-każ għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.